In-nies iridu soċjetà li tkun b'saħħitha u fejn tingħeleb l-isfida tal-obeżità. Dan meta l-istatistika turi li ż-żgħażagħ Maltin u Għawċin huma fost l-aktar li huma obeżi fl-Ewropa u 40% tat-tfal fl-iskejjel huma obeżi jew għandhom piż żejjed. Għalhekk in-nies jixirqilhom li jkollhom l-ambjent u l-inċentivi kollha meħtieġa biex jgħixu ħajja aktar sana. Dan mhux biss bikel aktar tajjeb għas-saħħa imma wkoll b'aktar spazji miftuħa rikreazzjoni u aktar skemi li jħajru liż-żgħażagħ jipprattikaw dixxilpini sportivi. Fl-istqarrija l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pulu u Ryan Kallus qalu li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra kull introduzzjoni ta' taxxa fuq l-ikel iżda kif ġie rrappurtat fil-midja, il-Prim Ministru Joseph Muscat mhux qed joffri iżjed għajnuna u inċentivi sabiex in-nies ikollhom aċċess akbar għall-ikel sustanzjuż u bnin għal saħħithom. Dan kollu fi sforz biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-obeżità li minn rapport indipendenti jirriżulta li fl-2016 l-ispiża tal-obeżità fuq is-settur tas-saħħa kienet tammonta għal aktar minn 36 miljun euro. Dan in-nuqqas ta' pjan, il-Gvern qed juri li m'għandux idejat fil-ġlieda kontra l-obeżità. Il-Gvern naqas ukoll milli jagħmel l-aħjar użu mill-iskema tal-frott u l-ħaxix għat-tfal fl-iskejjel sabiex jikber l-għarfien u l-edukazzjoni fost it-tfal biex jażlu ikel bnin u sustanzjuż għal ħajja aktar sana. Minflok il-Gvern daħħal din l-iskema li hija finanzjata b'fondi tal-Unjoni Ewropea xhur wara l-bidu tas-sena skolastika u minflok frott u ħaxix frisk tqassam frott qares u ħaxix molli f'pakketti mhux issiġillati li lanqas huma friski iżda friżati. Din kienet waħda mill-opportunitajiet li l-Gvern tilef sabiex jinċentiva l-ġlieda kontra l-obeżità meta skont studju tad-WHO jirriżulta li 18% tas-subien u 15% tal-bniet ta' 7 snin huma obeżi. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista qalu li dan irid jittieħed fil-kuntest li l-prezz tal-ikel żdied kif irriżulta mill-istatistika matul dawn l-aħħar snin u għalhekk għandu jkun il-Gvern li joħloq skemi u inċentivi ġodda biex l-ikel bnin ikun aktar affordabbli għal familji. L-istatistika turi wkoll li l-persuni fil-faqar jew li jinsabu fir-riskju tal-faqar huma l-aktar li m'għandhomx aċċess għall-ikel sustanzjuż. Il-Partit Nazzjonalista jrid soċjetà li jimpurta mis-saħħa tan-nies u għalhekk jemmen li l-Gvern għandu minnu fih ifassal pjan fit-tul fil-ġlieda kontra l-obeżità u bil-fatti jżid l-għarfien u aktar skemi biex in-nies ikollhom l-akbar aċċess għall-ikel li huwa tajjeb għal saħħithom.